Mal-ewwel kliem minn fom il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov kien jidher ċar li ma kienx se jkun hemm lokal dialogu kostruttiv f'din il-laqgħa tal-OSCE. Lavrov jgħid li l-prinċipji tad-Dikjarazzjoni ta' Helsinki huma sempliċement kliem vojta għan-NATO u l-Unjoni Ewropea. Sergej Lavrov qal li l-pajjiżi tal-Punent jistennew li l-oħrajn jaqblu magħhom imma dawn dejjem sakemm ikunu konformi mal-għanijiet tagħhom. Din kienet l-ewwel darba li l-Ministru Russu Lavrov rifes art Ewropea minn bdiet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna fi frar tal-2022. Sergej Lavrov kompla jgħid li l-għajnuna li l-punent qed tagħti lill-Ukrajna hi rinkarnazzjoni tal-gwerra l-birda imma qalli issa din għandha riskju ħafna ikbar li ssir kwistjoni taħraq. Sergej Lavrov irrefera wkoll għar-revoka tal-viża tal-kellima tiegħu Marija Zakharova u li bekk ma setax tidħol Malta u qal li dan kien attentat ieħor li jkisser il-konsensus. Qabel beda d-diskors tiegħu bosta rappreżentanti ta' pajjiżi oħra imsieħba fl-OSCE ħarġu l-barra mill-Kamra bħala protesta għall-invażjoni Russa fl-Ukrajna, fosthom il-Polonja, il-Latvja u l-Ukrajna. U dieħel għall-laqgħa tal-OSCE il-Ministru Olandiż Casper Veldkamp qal li mhux se joħroġ il-barra imma mhux se jilqa' lil Lavrov. Ukraine is the main topic here at the OSCE meeting. Also was at last week, earlier this week at the NATO meeting. We stand by Ukraine. We strongly stand by Ukraine against the Russian aggression. We'll continue to do so. And I will definitely not shake hands with Lavrov and avoid him. Intant il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ukren Andriy Sybiga matul il-laqgħa tal-OSCE qal li r-Russja hi l-ikbar teddida s-sigurtà komuni u sejjaħ lil Lavrov bħala kriminal tal-gwerra u qal li r-Russja mhijiex sieħba fl-OSCE imma l-ikbar teddida s-sigurtà komuni. Is-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken akkuża lil Sergej Lavrov li qed ixerred tsunami ta' miżinformazzjoni. Id-Direttur Ġenerali tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Malti Neville Aquilina tkellem ma' TVM News u kwota klim Blinken il-biraħ li qal li l-OSCE importanti biex toffri dialogu bejn il-pajjiżi. Tinduna madwar il-mejda l-fatig li hemm ukoll, ġifieri fatig li il-tara l-pajjiżi jixtiequ ħafna illi jaslu madwar il-mejda għal xi forma ta' ftehim biex il-gwerer jifqu biex ikun hemm iktar diskussjonijiet ħalli nippruvaw nsolvu l-ħafna problemi li hemm. U propju f'dan ir-rwol li Malta sabet ruħha tiċċerja dis-sena l-OSCE. Diversi kienu l-pajjiżi li komplu jenfasizzaw l-appoġġ tagħhom lill-Ukrajna, fosthom il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ġermaniża Annalena Baerbock li qalet li l-Ġermanja mhux se tħalli lill President Russu Putin iġib fi xejn l-ordni komuni tal-paċi. Qalet li pajjiżha se jżid 17 miljun euro lill-budget tal-OSCE.